Il-maġġoranza assoluta tal-poplu Malti Wawċi jafda li l-Prim Ministru u mexxej Laburista f'dan il-perjodu li l-pajjiż jeħtieġ tmexxija soda u deċiżiva. Dan ħareġ minn stħarriġ tal-Gazzetta Malta Today tal-ħadd il reġa' konferma d-differenza ta' aktar minn 39 punt mal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Il-Prim Ministru Robert Abela qed igawdi l-fiduċja tal-etajiet kollha kif ukoll tal-maġġoranza assoluta tan-nisa u l-irġiel. Filwaqt li Delija għandu l-fiduċja ta' 14% tan-nisa u 18% tal-irġiel, Abela igawdi mill-fiduċja ta' 61.9% u 50% rispettivament. Il-mexxej Laburista qed igawdi wkoll mill-fiduċja tal-maġġoranza assoluta tal-Awċin, fejn filwaqt li Abela għandu l-fiduċja ta' aktar minn 63%, Delija għandu l-fiduċja ta' 3% tal-Awċin biss. Delija qed tibati wkoll fil-fiduċja fost dawk li vvotaw lil Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni, hekk kif huma biss 41% li għandhom fiduċja fih. Hawnhekk il-Prim Ministru wkoll kiseb il-fiduċja ta' 18% tan-Nazzjonalisti. L-istħarriġ tal-Malta Today jikkonferma wkoll li d-differenza bejn iż-żewġ partiti politiċi komplet tikber meta mqabbel max-xahar illi għadda. Id-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista telet għal 27 punt biex issa kieku kellha ssir elezzjoni għada il-Partit Laburista jikseb 46% tal-voti, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista jikseb biss 19.1% tal-voti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.